L-editorial ta' The Sunday Times of Malta iddikjara li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'sali pit-toroq. Taħt it-titlu Wake Up Call for the PN, l-editorial tal-Gazzetta janalizza l-qada mwera li jinsab fija l-Partit Nazzjonalista taħt it-mexxija tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Jgħid li d-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu fil-Partit Nazzjonalista se jiddeterminaw il-ġejjieni tal-partit u jekk jibqax ħaj jew isirx irrelevanti. Għalli fl-aħħar ġimgħat l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet muta u mhux effettiva. Saħansitra qal l-ewwel jiem ta' Roberta Bela fit-tmexxija tal-pajjiż li sejħilhom bħala fiduċjużi ta' aktar piż dak li tkellem dwar is-soċjetà ċivili minn kull tħassib ieħor tal-kap tal-Oppożizzjoni. Sostna li sakemm l-elettorat ma jqisx lill-Partit Nazzjonalista bħala l-Gvern Alternattiv, il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed ifalli minn dmirijietu. Rimarka li dak li seħ fl-aħħar ġimgħat mexxa l-arloġġ lura għal dak li seħ f'Lulju li għadda meta l-futur ta' Adrian Delija kien imdendel bħajta. Qal li dakinhar Delija rnexxielu jirbaħ iż-żmien meta konvinċa li l-partit tiegħu jistenna r-riżultat tar-riforma mmexxija minn Luis Galia li r-rakkomandazzjonijiet tiegħu għandhom jitħabru fit-tmiem dan ix-xahar. Qal li dan ir-rapport qiegħed jinkiteb fi sfond ta' partit li jinsab demoralizzat u partit mifrut. Saħansitra qal il-firda li teżistilhom hija akbar minn dik li kien hemm fi żmien meta waqa' l-gvern ta' Lorenz Gonzi fl-2013. L-editorjal żied jinnota li biex il-Partit Nazzjonalista jiġbed l-eluf ta' nies li abbandonawh bil-gżuż fl-2013 u fl-2017 irid jinbena ġebla ġebla. Qal li l-isforzi ta' Galia biex il-partit jerġa' jieħu l-ħajja u joħroġ mill-qagħda finanzjarja diżastruża li jinsab fiha ma tistax tirnexxi jekk il-partit ma jingħaqadx wara l-kap tiegħu. Qal li Delija għandu jsib il-mezz biex ifejjaq il-ġrieħi li darbu lill-partit fl-aħħar 10 snin. Fuq kollox saħaq li l-kwistjoni ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista hija rilevanti aktar minn qatt qabel. Dan fid-dawl ta' tranzizzjoni tajba tal-poter li seħħet fil-Partit Laburista. Għalli għalhekk huwa inevitabbli li jkunu xi jkunu r-rakkomandazzjonijiet ta' Galia, il-mistoqsija kruċjali tibqa' l-kwalitajiet ta' tmexxija li għandu Delija. Fuq kollox sostna li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'salib it-toroq bejn li jibqa' ħaj u li jsir partit irrelevanti. Għalli l-għażliet li se jagħmel issa se jiddeterminaw il-futur tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.